Stati membri tal-Unjoni Ewropea jirrikonoxxu li l-Eurocodes iservu bħala referenza għal pajjiżi differenti fih dan l-Unjoni. Fost l-oħrajn il-kodiċi jaraw li titħares l-istabilità u r-reżistenza mekkanika tal-bini. Barra minn hekk, binja għandha tirrispetta l-ħtiġijiet bażiċi ta' sigurtà f'każijiet ta' emerġenza bħal nirien. Il-kodiċi jaraw li kull binja segwi speċifikazzjonijiet uniċi u li kuntratti tal-bini isiru b'ċertu mod. One News tkellem mal-Ministru għad Dialogu Soċjali, Affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet Ċivili, Dr. Helena Dalli. Huwa proċess li qegħdin nagħmlu f'dan il-każ mal-BICC u mal-Università ta' Malta, però se nkunu qegħdin nikkonsultaw ma' entitajiet oħra dwar l-introduzzjoni ta' dawn il-Eurocodes. Tkellimna wkoll maċ-Chairman tal-BICC, il-Perit Charles Buħaġar. Staqsejna kif jistgħu pajjiżi membri jassiguraw li fil-waqt li jżommu ma' speċifikazzjonijiet Ewropej jirrispettaw ukoll il-karatteristiċi uniċi għall-bini Malti. Kull pajjiż ikun permess li għall-istandards tiegħu għal kull Eurocode jagħmlek il-National Annex. Bażikament qed tadotta l-Eurocode għall pajjiż tiegħek. U allura meta nagħmlu hekk ikunu qed naraw kif jaffettwaw il-kodiċi lill-Eurocodes għas sitwazzjonijiet partikolari tagħna. Il-proċess Ewropew li permezz tiegħu daħlu fis-seħħ il-Eurocodes ġie komplut 5 snin ilu. Stati membri Ewropej kellhom jadottaw il-Eurocodes skont il-ħtiġijiet tal-pajjiż partikolari sal-aħħar tal-2012. Il-BICC qed tara li jitwettaq dan il-proċess. Dan il-forum huwa magħmul minn operaturi privati u pubbliċi fil-qasam tal-bini, professjonisti, regolaturi, istituzzjonijiet finanzjarji u edukattivi u rappreżentanti tal-ħaddiema bħal unions. In-National Annexes, jiġifieri l-ħtiġijiet partikolari għal pajjiżna, ser ikunu disponibbli għal konsultazzjoni pubblika.